L-infermiera tal-emerġenza jkunu mal-pazjent f'kull mument minn xin jidħol sal-mument li joħroġ mid-dipartiment tal-emerġenza. Waħda mill-aktar infermiera li ilhom jagħtu servizz f'dan id-dipartiment hija Marja Xkembri li ilha taħdem fl-emerġenza għal dawn l-aħħar 24 sena. Qiegħed hemm mat-traġitt kollu tal-pazjent jekk qiegħed barra mill-isptar u ħajjiġi b'ambulanza, l-infermier imur għalih. L-infermiera tal-emerġenza jwieġbu għas-sejħiet tal-emerġenza. Hello ambulanzi. Ludmilla Mifsud spjegat kif mill-kamra tal-kontroll l-infermiera jkunu f'kuntatt kontinwu mal-ambulanza. Ikonna radios communication inħin kollu bażikament x'għandhom bżonn min-naħa tagħhom biex aħna nkunu nistgħu nagħtuhom kull għajnuna li nistgħu. TVM News huwa informat li fid-Dipartiment tal-Emerġenza hemm bżonn ma' 80 infermier ieħor. Mario Malija li ħareġ lill-infermiera spjega li l-infermiera li jaħdmu fl-emerġenza jingħataw taħriġ ta' sentejn li jiffoka fuq 5 aspetti. Li huma l-acute area fejn ħafna mill-pazjenti qattaw l-iktar ħin tagħhom, warajhom hemm resus rooms li hemm training program għalihom imbagħad. Mir-resus rooms jimxu biex jagħmlu triage li huwa t-tielet fażi ta' training u jibdew jiffukaw fuq training tagħhom tal-ambulanzi. L-infermiera huma responsabbli wkoll mit-triage. B'dan il-metodu spjegat Daniel Busuttil l-infermiera jkunu jistgħu jiddeterminaw kemm hu urġenti l-każ. Għandna 5 livelli minn 1 sa 5, ġifieri minn ikun 1 huma dawk l-iktar urġenti li jidħlu f'kamra bħal din li jridu attenzjoni immedjata u mbagħad dejjem inqas u inqas ta' priorità. Riska Milleri jkun ta' assistenza fl-emerġenza ta' tfal fejn jidħlu medja ta' 80 tifel u tifla kuljum. Huwa jrimarka li anke hawnhekk hemm bżonn ta' aktar infermiera. Mhux dejjem ikollna l-komplement kollu biex nikejterjaw għad-domanda. Limitata ħafna fl-ispazju. L-infermiera tal-emerġenza saħqu fuq il-ħtieġa li l-emerġenza tal-isptar Mater Dei titħalla għall-emerġenzi.